L-erba' filgħodu saret laqgħa għolja dwar is-settur tal-proprjetà f'pajjiżna li matula numru ta' professjonisti f'dan is-settur tkellmu dwar l-isfidi u l-prospetti ta' dan il-qasam. Fost is-suġġetti diskussi kien hemm is-saħħa u s-sigurtà u l-kostruzzjoni. Il-Ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi indirizza din il-laqgħa u tkellem dwar is-sostenibilità tas-settur. Irridu naraw li ninvestu fi standards aktar għolja kif isiru l-proġetti u dwar il-mod kif immexxu l-qudiem dawn is-setturi importanti għal pajjiżna. Irridu naraw li dawn iħallu inqas impatt ambjentali kif ukoll fuq il-madwar fejn ikunu qed iseħħu dawn il-proġetti. Il-Ministru elenka numru ta' fatturi kif is-settur tal-proprjetà jista' jkompli jitjieb fosthom li jiġu protetti il-wirt arkitettoniku u l-kwalità tal-ħajja. Semma wkoll l-ambjent u qal li l-industrija tal-kostruzzjoni għandha mhux biss taħseb dwar modi aħjar kif jiġi trattat l-iskart imma wkoll li jkun hemm inqas niġġis mill-istorbju ġenerat waqt il-ħidma. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi tkellem kif anke waqt żminijiet ta' sfida tal-pandemija is-settur baqa' reżiljenti tant li saħansitra esperjenza tkabbir.